L-espert legali Chris Callen jgħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda dritt iwaqqaf il-pjan tal-Gvern dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. F'intervista ma' One News Callen qal li l-Oppożizzjoni m'għandha l-ebda jiet legali sabiex tirtira ċ-ċittadinanza ta' dawk li jkunu kisbuha permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fil-passat diġà għedna li ma nistgħu naraw l-ebda bażi legali għall Partit Nazzjonalista li qed jgħidu li mhux se naraw il-ftehim tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Jgħid ukoll li kien sorpriż bl-attitudni tal-Partit Nazzjonalista li sa ftit xhur ilu qatt ma kritikaw il-programm. Kont sorpriż b'dak li ġara, apparentement qalulna li kellna ninfurmaw l-applikanti li l-Partit Nazzjonalista se jieħu lura ċ-ċittadinanzi mogħtija jew xi ħaġa simili. Żied jgħid li l-protest ġudizzjarju tal-Partit Nazzjonalista huwa bluff u mhux reali. Sostna li b'dan il-programm il-Gvern qed juri sinjal ċar li dan huwa programm limitat b'massimu 1800 applikant. Fid-dawl ta' dan il-bużieqa qed tkompli tinfaqa' fuq l-Oppożizzjoni li għalkemm qed jagħmlu l-almu tagħhom sabiex ikissru l-programm ta' ċittadinanza b'investiment, min-naħa l-oħra qed ikompli joħroġ li m'hemm l-ebda bażi legali sabiex jitwaqqaf milli jiġi attwat.